Koll mill-qwejn mill-Mulej Ġesu għal din l-ikla li huwa stedinna għalija. L-ikla mhijiex tagħna, hija l-ikla tal-Mulej. Il-Mulej huwa s-sejt tal-mejda li qed jistieden lili u lilek biex jurina li hu qatt ma jabbandunana. U għalhekk fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna ejja wħuti nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurrawk, natuk ġieħ. Irroddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Ejja Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej iben waħdini Ġesu Krist. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħen għalina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ilqa it-talb tagħna. Inti li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina. Għaliex inti waħdek qaddejs, inti waħdek Mulej, inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, għamel li norbtu dejjem ir-rida tagħna ma' tiegħek u naqdu s-seta tiegħek b'qalb safja. Bibnek Ġesu Kristu Sidina li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ktieb ta' Slaten. F'dak iż-żmien Elija wasal fil-Ħoreb, il-muntanja tal-Mulej. Hemmhekk daħal fl-ar u għadda il-lejl ġo fih. U Alla qallu, oħroġ u oqgħod fuq il-muntanja quddiem il-Mulej. U ara, il-Mulej għadda, riħ qawwi, b'saħħa li joffroq il-muntanji u jfarrak il-blat. Għadda quddiem il-Mulej. Imma l-Mulej ma kienx f'dan ir-riħ. U wara dan ir-riħ teżżet l-art, imma l-Mulej ma kienx f'din it-teżżiża. U wara t-teżżiża kien hemm in-nar, imma l-Mulej ma kienx fin-nar. Wara n-nar inħasset żiffa ħelwa. Elija kif ħassa għatta wiċċu bil-mantell, ħareġ barra u waqaf bieb il-ar. Il-kelma tal-Mulej. Ngħidu flimkien, uri lilna Mulej it-tieba tiegħek. Ħanisma' xi jgħid Alla. Il-Mulej is-sliem ixandar għall-poplu u l-ħbieb tiegħu. Rib tassew is-salvazzjoni tiegħu għal dawk li jibżgħu minnu biex jammar is-seb fartna. Ngħidu flimkien, uri lilna Mulej it-tieba. It-tieba u l-fedeltà jiltaqgħu. Il-ġustizzja u s-sliem jitbewsu. Il-fedeltà mill-art tinbet u l-ġustizzja mis-sema tixref. Uri lilna Mulej it-tieba tiegħek. Il-Mulej ukoll jagħti l-ġid tiegħu u wartna tagħti l-frott tagħha. Il-ġustizzja qudiemu timxi u s-sliem fuq il-passi tiegħu. Ngħidu flimkien, uri lilna Mulej it-tieba tiegħek. It-tieni qari. Qari mill-ittra ta' San Pawl Apostlu lir-Rumani. Ħuti, ngħidilkom is-sewwa fi Kristu minix nikdeb, tixidli l-istess kuxjenza tiegħi fl-Ispirtu Santu li jiena imnikka tal-aħħar u dejjem qalbi maqsuma. Nixtieq li kont jiena stess maqtuħ minn Kristu minħabba fħuti, nies ġensi skont il-ġisem l-Iżraelin.
Tagħhom hija l-adozzjoni ta' wlied Alla u l-glorja, il-pattijiet u l-liġi, il-liturġija u l-wedijiet. Tagħhom huma il-patriarki u kien minnhom li skont il-ġisem ħareġ Kristu li hu fuq kollox Alla imbierek għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-kelma tal-mulej. Inqumu bil-wieqfa. Jien li l-mulej nistenna, ruħi f'kentu tittama. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Wara li n-nies kielu u xebgħu, Ġesu minnu fih ġiegħel lid-dixxipli jitilgħu fuq id-dgħajsa u jmorru qablu x-xatt ieħor sakemm jibgħat in-nies. Wara li bagħat in-nies, tela waħdu fuq il-għoljiet biex jitlob. X'insar fil-għaxija kien għadu hemm fuq waħdu. Id-dgħajsa kienet diġà f'nofs il-baħar titħabat mal-mewġ għax kellhom ir-rieħ kontra tagħhom. Fir-raba sara tal-lejl mar in-naħħa tagħhom miexi fuq il-baħar. U huma rawh miexi fuq il-baħar u twerwru. Dan xi fantażma qalu u qabdu jgħidu bil-biża'. Iżda hu minnu fih kellimhom u qalilhom għamlu l-qalb jiena hu tibżgħu xejn. Wieġeb Pietru u qallu mulej, jekk huwa int ordnalni ġeħdejk fuq l-ilma. Ejja, qallu Ġesu. Pietru niżel mid-dgħajsa u qabad jimxi fuq l-ilma u jersaq lejn Ġesu. Iżda meta ra li r-rieħ kien qawwi beża', ħabat jereq u beda jgħajjat u jgħid salvani mulej. Malajr Ġesu mettidu u qabdu. Bniedem ta' fidi żgħira qallu għaliex iddubitajt. Meta mbagħad it-tnejn telgħu fid-dgħajsa, ir-rieħ waqaf. Dawk li kienu fid-dgħajsa inxteħtu jqimuh u qalulu tassew int bin Alla. Il-kelma tal-mulej. Il-kol kemm aħna rrispondejna tifħir lilek Kristu. Ta' min ifaħrek mulej, ta' min jirringrazzjak tassew għal din il-kelma li inti ġejt tgħidli l-lejla dwar ħajti. Il-mulej qatt ma jitħaddet mal-ħajt ta' fux kif ħafna drabi nagħmlu aħna. Il-mulej għax jafna, għax iħobbna, ikellimna. U l-Vanġelu kif ukoll l-ewwel qari fejn għandna l-ġrajja ta' Elija u fil-Vanġelu għandna l-ġrajja tal-Apostli hija rridu naraw l-istorja tagħna. L-ewwel qari x'għandna? L-ewwel qari għandna l-Elija li jaħrab għax kien qed jiġi persegwitat billi jew kien profeta tal-mulej. U qata qalbu għax ra li l-poplu mhux jilqa' l-kelma ta' Alla u fl-istess ħin qiegħed ifittex biex joqtlu. U waqt li kien fil-grotta, fit-terremot, ix-xita, it-taqlib kollu tan-natura, huwa rifless ta' dak kollu li jew kien għaddej minnu. Kien għaddej minn maltempata kbira sħiħa tal-ħajja. Kien għaddej minn momenti jibsin ta' dubju kif jien profeta tiegħek mulej
qed inħallejt kollox, qed inħabbar il-kelma tiegħek u tħalli dawn jippersegwitawni, ifittxuni biex joqtluni. Għalfejn batni mena. L-istess ħaġa għandna hawnhekk tal-Apostli jew aħjar il-figura ta' Pietru. Beżgħu dawn, xinraw il-maltemp u ħasbu li ħajjeqrqu. U f'dik il-maltempata tal-ħajja jidher il-mulej Ġesu u jgħid lili u lilek għamlu l-qalb, tibżgħu xejn, jiena hu. Ejja nkunu sinċiri ma' nfusna. Min minna ma jgħaddix mill-mewġ mit-taqlib tal-ħajja. Min minna ma jiġux fuqu momenti li forsi taqta' qalbek, li forsi taħseb li l-mulej jinsijek, jew li jittalb tiegħek mhux jasal, li quddiem il-mart tħossok waħdek, tħossok ħatereq. Kol kemm aħna ngħaddu minnu. Xiftejt jew wisq. U l-kol kemm aħna quddiem il-maltemp nagħmlu bħal Pietru, nibdew niddubitaw u tidher kemm iżejra l-fidi tagħna. Imma propju f'dak il-mument il-mulej qed jiġi u jgħidli għamel il-qalb, jiena hu, tibża xejn, jien miegħek. Għamel li nimxi fuq l-ilma. It-talba ta' Pietru, għamel li nimxi, jekk huwa veru int, jitlolbu l-prova. U l-mulej jgħidlu ejja. U jibda miexi Pietru. Imma l-fidi ta' Pietru bħalma tiegħi hija żgħira. U mal-ewwel ftit rieħ għalkemm beda jagħmel l-ewwel passi fuq l-ilma, mal-ewwel ftit rieħ qata' qalbu. U mill-ġdid jibda jereq. Imma mill-ġdid Pietru li għandu fiduċja fi Kristu jerġa' jitlob dik it-talba sabiħa u jgħidlu salvani mulej. Għalhekk qed ngħidilkom eżies, verament għandna x'nirringrazzjaw il-mulej għax il-qari tal-lum jurina kif il-mulej qatt ma jabbandunana, lanqas meta jiena u int forsi ninsewh, niddubitaw mill-preżenza tiegħu. Imma l-mulej hemm qiegħed. Kemm hu sabiħ dik il-ġest li mal-kelmiet ta' Pietru salvani mulej, il-mulejja teħdejh u jerfu. X'ħan nagħmel jiena u int eżies? Dan il-Vanġelu jagħtina żewġ pariri sbieħ. L-ewwel wieħed, għax biex insostni l-fidi tiegħi x'jeħtieġni nagħmel? Jeħtieġ li s-sfidi tiegħi nitmaħħa għax inkella ma tikbirx. Tibqa' fidi ta' tifel żgħir. U kif nista' nitmaħħa il-fidi tiegħi? Billi nagħmel bħal mulej Ġesu li nażel mumenti fil-ħajja tiegħi fejn ninqata' mid-dinja, ninqata' mill-ħbieb, ninqata' mill-familja u ninġabar fit-talb personali tiegħi mal-Missier. Jekk aħna eżies ma nsibux momenti ta' intimità ma' Alla, momenti fejn jien inħossu nittebaħ li l-mulej jaċċettani kif jien u għalhekk niftaħ qalbi għalih, allura ħajkun diffiċli li meta jaħbat il-maltemp
jiena nkun sħiħ. U dan huwa l-ewwel parir li l-mulej qiegħed jagħti lili u lilek. Kemm aħna boloħ. Ħudu biss il-quddiesa tal-Ħadd. Kemm aħna boloħ meta għadna nirraġunaw li l-quddiesa tal-Ħadd irrid immur għax ta' bil-fors. U inti tiekol għax ta' bil-fors. U inti tieħu nnifs għax ta' bil-fors. Tieħu nnifs u tiekol għax mingħajru ma tgħix. Mela li tieħu nnifs u li tiekol hija xi ħaġa neċessarja u mhux ta' bil-fors. Imbagħad għadni nara l-quddiesa tas-Sibt jew tal-Ħadd qisha xi ħaġa ta' bil-fors. U ma narajiex bħala xi ħaġa neċessarja. Ma narajiex bħala dak iċ-ċans fejn jien għal dawk it-tlet kwarti sija inħalli x-xogħol, inħalli d-dar, inħalli il-momenti ta' mistrieħ u immur u niltaqa' mal-mulej. Ejjew eżis nikbru fil-fidi tagħna, fil-mod ta' kif aħna narfu u ngħixu il-fidi tagħna, fil-mod ta' kif jien ngħix ir-reliġjon tiegħi. Ejjew ma ngħixux il-fidi tagħna bħala reliġjon, tgħidu x'differenza hemm. Hemm iva. Reliġjon ifisser jien nagħmel l-affarijiet għalik għax inti jikbar minni. Għax jien nagħmilhom għax nibża mill-kastig tiegħek. Il-fidi x'inhi? Il-fidi jien nagħmel dak li tgħidli għax jien għandi fiduċja fik. Għax jien naf li dak li tgħidli inti tgħiduli għax tħobbni. U allura dak kollu li nagħmel jien biex ngħix il-fidi tiegħi nagħmlu mhux frott il-biża' tiegħi imma frott il-fiduċja tiegħi fik, frott l-imħabba tiegħi fik. Ħajjiġu iva il-momenti ta' taqlib fil-ħajja tagħna, kollha kemm aħna ftit jew wisq inħabtu wiċċna mar-riħ qawwi. Imma f'dak il-mument jekk jien il-mulej diġà għaraftu u l-mulej mhuwiex xi fantażma għalija, allura ħankun kapaċi bħal Pietru li jiena wkoll ngħajjat u ngħidlu salvani mulej. Mingħajrek ma nistax nimxi. Ejjew eżies inġeddu l-fidi tagħna fil-mulej li jismana, fil-mulej li jiġi biex isalvana. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissen mill-Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissen mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn imwiet skont il-kotba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġa' jġib il-glorja biex jagħmel mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej minn Missier u mill-Liben, li huma jum weġġaħ fl-imkien mal-Missier u nitkellem fomm il-profeti fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika, nistqar ma'mudija waħda għall-maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ejjew ħuti eżies, aħna wkoll bħal Pietru
impoġġu it-talb tagħna fiħdan il-mulej Ġesu, is-Salvatur u l-għajnuna tagħna. Nitolbu għall-Knisja sabiex tkompli twassal il-kelma ta' salvazzjoni lil kull bniedem. Nitolbu għal tant immigranti sabiex isibu pajjiżi li jilqowhom u ma jkomplux isibu l-għarqa f'nofs ta' baħar. Nitolbu għal mexxejja tal-pajjiżi biex jaħdmu verament għal waqfien minn kull gwerra biex il-popli jgħixu fi sliem u ma jkollhomx għalfejn jaħarbu minn art twelidhom. Nitolbu għalina il-koll sabiex fuq l-eżempju ta' Kristu nitalmu u nsibu ħin għat-talb u għal-meditazzjoni tal-kelma tiegħu. Nitolbuk mulej biex bl-interċessjoni ta' Omna Marija inti tbierek il-familji kollha tagħna. Għati l-għajnuna meħtieġa lil morda u lil dawk il-persuni li bimħabba iduru bihom. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Mulej, ilqa nitolbuk talbna u għenna bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħek biex dejjem nibnu ħajjitna fuq il-kelma tiegħek. Jent li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-artu xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek frott id-dirja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Għatina mulej li permezz tad-doni qaddisa tiegħek naqduk bi spirtu ħieles u li bil-grazzja tiegħek nitnatfu u nissaffew bis-saħħa ta' dawn il-misteri li bihom naqduk bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu lubna il-fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Fik aħna ngħixu u nitħarku, fik aħna ta' kuljum inħossu fuqna it-tieba tiegħek u sa minn issa waqt li għadna f'dan il-ġisem inti tajtna ir-ran tal-ħajja ta' dejjem għaliex aħna għandna l-ewwel frott tal-Ispirtu li bih qajjimt lil Ġesu mill-mewt u bih nittamaw li nibqgħu ingawdu għal dejjem il-ġejt li ksibna bil-misteru tal-għejt. Għalhekk mulej, aħna wkoll mal-anġli u l-qaddisin kollha tiegħek infaħruk u intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Qaddis tas-sewint mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħa il-ħobs radd il-ħajr qasam
tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi, reġarad il-ħajr, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-kol, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' għal dejjem. Id-dem li xxirrita għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidej inħabru l-mew tijek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tijek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalek aħna unamlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u inroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana un qudiemek biex naqduk. Mitċo kontana nitolbu l-Ispiritu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej, fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll l-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Giuseppe, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għalla missier li tista' kollox flimkien ma' l-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Salvani jint mulej, ħatiġi saltnatek fostna, għax is-saltna tiegħek hija saltna ta' mħabba, hija saltna ta' maħfra, hija saltna li tagħti il-ħajja ta' dejjem. U għalhekk ejjew nitolbu u ngħidu flimkien: missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, jien li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħinna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħinna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi.
danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi id-dnubiet tad-dinja, ħenjen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Qarbina ta' xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena li naqgħod miegħek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen dejjem fik, nittama fik u nibqa' nħobbok għal dejjem ammen. Grazzi Sinjur Alla u aħfirli Sinjur Alla. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek għal-qalb imqazza tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbierka l-kbira Talla Marija Santissima, imbierka l-imqazza u l-Immakolata Kuntizzjoni tagħha, imbierek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġini Uom, imbierek San Ġusepp Arus Kassissimu tagħha, imbierek Alla fl-anġeli u l-qaddisin kollha tiegħu. Ruħ ta' Kristu, qaddisni, ġisem ta' Kristu, salvani, ilma tal-kustat ta' Kristu, aħsilni, passjoni ta' Kristu, sabbarni, Ġesu ħanin, ismani, fil-pjagi tiegħek aħbini, la tħallina qatt ninfiret minnek, mill-għadu ħażin ħarisni, fis-siera mewti sejjaħli, ġew waħdanek il-qani, biex mal-anġeli u l-qaddisin tiegħek nfaħrek għal dejjem ammen. Mulej, għamil l-istrument tal-paċi tiegħek. Fejn hemm il-mibeda ħallini nħeġġeġ l-imħabba. Fejn hemm il-ħtija ħallini nferex il-maħbra. Fejn hemm id-dubju ħallini ndaħħal il-fidi. Fejn hemm il-qtieħ il-qalb ħallini nqawwi t-tama. Fejn hemm id-dlam ħallini nkebbes id-dawl. Fejn hemm in-niket ħallini nxerret il-ferħ.
Nitolbuk Mulej biex it-qarbina li għamilna bis-sagrament tiegħek issalvana u twettaqna fid-dawl tal-verità tiegħek. Bi Kristu Siedna. Nixtieq nagħmlilkom l-avviżi partikolarment tal-festa għażiża issa ta' Santa Marija. Għada nhar it-tnejn 14 ta' Awwissu hija lejliet il-festa ta' Santa Marija. U hawnhekk quddiem l-ewwel qabel kollox ma ninsewx li l-kwadru tal-Madonna ta' Pinu jirrappreżenta propju it-tluħ ta' Omna Marija fil-glorja tas-sema, Marija mollija mill-anġli bir-Roħ u l-ġisem. U għalhekk hawnhekk niċċelebrawha billi fit-8 ta' filgħaxija flimkien mal-isqof u s-saċerdoti issir velja ta' talb fuq it-suntier tas-santwarju. Inħeġġiġkom biex tiġu u tattendu. Il-Madonna tatina tant grazzi ejjew ninaqdu magħha. Din il-festa eżies hija l-festa tat-tama nisranija. Hija l-festa ta' Santa Marija, l-festa tan-nisrani li turi fejn se naslu. Aħna maħniex bħal dawk li m'għandhomx fidej, ma jafux se jiġri minnhom wara dawn l-4 ijiem. Imma aħna insara nemnu li għad niġu irxuxtati fi Kristu fil-glorja tas-sema. Pajjiżna hija is-sema, ix-xatt ieħor li naqsmu minn din il-ħajja għall-aħħa l-oħra. U propju l-Vanġelu tal-lum qasmu għax-xatt ieħor. Ix-xatt ieħor fl-Evanġelji jfisser il-glorja tas-sema. U għalhekk ninġabru flimkien biex fil-waqt li nirringrazzjaw lill-Omna Marija ta' kemm grazzi propju minn dan is-santwarju tixħed fuqna, aħna wkoll magħha infaħru lil Alla talli l-umanità ma nsijiex imma qed ilestila post fil-glorja tal-Missier. Għalhekk il-velja tibda fit-8 ikun hawn il-kant animat miż-żgħażagħ. ħajkun hawn magħna anke dawk iż-żgħażagħ li marru il-ġurnata mondjali, allura ħajġibu magħhom ukoll l-entużjażmu li huma ġew bih u jaqsmuh magħna. Ikun hemm ukoll il-quddiesa, il-velja tikkonsisti f'kant, salmi u l-quddiesa ta' Santa Marija. Tibda fit-8 ta' filgħaxija ikun hawn siġġijiet għal kulħadd u tispiċċa qrib il-10. Fil-10:30 imbagħad hawnhekk fis-santwarju jibqa' għaddej lejl adorazzjoni għal min irid jiġi u jgħaddi ftit ħin fil-kwiet mal-Mulej Ġesu li jintemm quddiesa f'nofs il-lejl. Imbagħad it-tlieta il-festa ta' Santa Marija, il-quddies f'dan is-santwarju ikun kollu bħal dak tal-ħadd, bid-differenza li fil-5:30 ta' filgħodu grupp ta' pellegrini jitilgħu fuq l-għolja ta' Ammar biex hemmhekk x'in jaslu issir quddiesa fuq il-għolja. Is-santwarju mbagħad jagħlaq f'nofsinhar, jerġa' jiftaħ fis-1:30 u jkun hawn quddiesa oħra fil-5 ta' filgħaxija. Nixtieq hekk inħeġġiġkom ukoll biex għada il-ħadd minnu f'saħħtu imur jagħti id-demm bħalissa fl-isptarijiet tagħna hemm ir-riżorsa tad-demm hija baxxa ħafna. Partikolarment hemm bżonn ħafna id-demm ta' tip O positive. U għalhekk min jista' jagħti id-demm imur jagħti id-demm fil-berġa tax-Xewkija għada bejn it-8 ta' filgħodu u s-sija ta' wara nofsinhar. Tinsewx sintendi tieħdu magħkom il-karta tal-identità. Il-Mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Madonna ta' Pinu, lontana rajti, auf der Ecce nana,
il-maqdes ta' Pilu, in firxeti